Raġel la l wettaq taħħu fil-gżira, briżultat li indbat sentenħabs. Wara investigazzjoniet li sarum mill pulizija il-ġimma il-raġel ġi arrestat. U għakin arrestat wara li seħ il-gas fl-imsida. Is-serqa seħet minn ħanut fitri il il-gżira għal-ħabta tal-ħamsa ta' fil-ħodu. Meta il-raġel armat psikina daħal fil-ħanut u talab il-flus il-kaxxir. Il-ħalli l-ħarab -il minn fuq il-post wara li sera ammonta flus kontanti. Il-kaxxir ma sofra ebda ġriħi fil-serqa. Il-raġel blisem ta' John Seabro kuli għandu 40 sena tressa il-qorti propju fjum Il-prosekuzzjoni spiegat l raġel li huwa Malti ma dana kollu l-Ingilterra ġi identifikat mill kamera sta sigurtata tal-ħanut. Fil-fat ddim il-maġistrat Monika Vella ġi spiegat kif Sibruk kien arrestat l-isptar wara li l-emħuħ polizija li kienu en fejn għallum li sera għax kellu l-ġuħ. Mistoqsi xie wijġa palla kuzi miġjuba kontriħ l imputata ammetta li wetta s-serqa bekku waġi kundannat sentin ħabs uħarġi ordni ta' trattament minnħabba vizzi li jbati minnom. Il-prosekuzzjoni t mill avukat Brendan Bonnici mill uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Ispettur Eman Heyman.